Adrian Delija kellu iċċedi għal pressjoni li saritlu internament fil-partit li suppost qiegħed imexxi. Dan wara ittra mdawra mid-deputat Carol Aquilina u ffirmata minn 16 il-membru parlamentari. Ittra li fiha ntqal li ma jaqblux li Simon Busuttil ikun sospiż. Għaldaqstant Adrian Delija kellu jirtira l-pressjoni tiegħu fuq l-ex-kap. Wara li l-inkjesta dwar Igrand żvelat li Simon Busuttil rikeb fuq l-ikbar gidba fl-istorja politika Maltija, Delija ħareġ jgħid li lill-ex-kap neħħielu r-responsabbiltà ta' kelliema l-governanza tajba imma mhux biss. Jiena llum iktar kmieni tlabt il Simon Busuttil biex b'effett immedjat iġorru r-responsabbiltà politika wkoll tad-deċiżjonijiet politiċi tiegħu u jissospendi ruħu mill-grupp parlamentari. Id-deċiżjoni tiegħu ingħatat l-appoġġ ta' organu ewlieni tal-partit tiegħu. U jiena kuntent ngħid illi ingħatajt l-appoġġ unanimu tal-amministrazzjoni tal-partit rigwardanti dak li kont qatt għamilt u ddeċidejt iktar kmieni wara f'sinar. L-għada fuq l-istazzjon tiegħu Delija der ċaru konvint mid-deċiżjoni tiegħu. Ħataf ukoll okkażjoni biex jgħaddi l-messaġġ li kien hemm bżonn bidla, tisfija. Is-sejbiet ġew pubblikati u jitkellmu ċari u waħedhom. U allura d-deċiżjoni aħna ħanibqgħu imkaħlin imwaħlin fuq il-karru li biħtlifna b'40,000. U qed nissaffew u nkunu f'pożizzjoni li nibnu fuq pedament iktar b'saħħtu. Saħansitra staqsa għaliex mhux kulħadd kien qed jieħu l-linja tiegħu. Għalfejn qed issir din il-ġlieda? Għalfejn? Għall-persuna? Għall-oħra? Għall-grupp għal ieħor? Għall-poter? Għalfejn? Għall-ħakma? Ftit tal-jiem wara kompla bl-attak tiegħu fuq id-deputati tiegħu stess li marru fuq Facebook u wrew in-nuqqas taqbil miegħu. Sejħilhom redikoli. Fl-opinjoni tiegħi hija redikola, ħalli nkun ċara ma tantx inħobb indur mar-rewża, redikola illi minflok il-membri parlamentari tiegħi jiġu biex ikellmuni u nitħattu l-ewwel immorru fuq il-Facebook naħseb dik hija redikola. Hawnhekk kompla l-pressjoni fuq Busuttil biex iwarrab min jeddu. Issa Simon Busuttil irid jara u ir-responsabilità li dejjem jabbil il-ħadd ieħor biha u x'sa jitabba biha u wkoll. Innota wkoll kif tal-inqas ta' qablu kellu il-lealtà ta' niesu, xi ħaġa li hu għadu ma kisibx. Naħseb daw kollha li segwew il-kap tal-partit dakinhar imxew b'lealtà lejn il-kap tagħhom u lejn il-partit u forsi llum wieħed jista' jgħid illi mhux qed isir l-istess. Biex fl-aħħar mill-aħħar għaddiet ta' min jagħmel l-affarijiet redikoli u min sabbat saqajh l-iktar.